Aktar minn 85 għaqda tal-lob tan-nar lokali u internazzjonali se jieħdu sehem fil-Festival Internazzjonali tan-nar ta' Malta bejn 22 u 30 ta' April fil-Port il-Kbir u f'Għawdex. L-ewwel żewġ iljieli b'diversi għaqdiet tan-nar lokali u internazzjonali jikkompetu f'kategoriji differenti se jsiru fil-Port il-Kbir it-3-22 u l-ġimgħa 25 ta' April. Fit-tielet lejl is-Sibt 26 ta' April il-festival se jmur in-nadur Għawdex b'kollaborazzjoni mal-Ministeru ta' Għawdex. Fir-raba' lejl l-4 30 ta' April il-festival jagħlaq fil-Port il-Kbir hekk kif Malta tfakkar il-21 anniversarju misħubija fl-Unjoni Ewropea. Din is-serata finali se tinkludi wkoll wirjiet minn diversi timijiet tal-lob tan-nar fosthom l-għaqda tan-nar Kerċem, ir-rebbieħa tal-festival tas-sena li għaddiet, kif ukoll wirja finali b'sorpriża li se tixel il-port storiku tal-Belt Valletta b'sinerġija ta' piroteknika u innovazzjoni teknoloġika. Il-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu, Ian Borch, saħaq dwar l-importanza tal-festival bħala ċelebrazzjoni tal-wirt kulturali tal-pajjiż filwaqt li saħħaħ il-Gżejjer Maltin bħala destinazzjoni li toffri esperjenzi ta' kwalità u awtentika lil dawk li iżuruhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Carlo Mikallef qal li dan l-avveniment jaqgħad it-tradizzjoni piroteknika Maltija mal-innovazzjoni waqt li jkompli jikber u jżid il-valur tiegħu bħala parti essenzjali mill-kalendarju ta' avvenimenti kulturali ta' Malta. Dan sar festival importanti ħafna fil-kalendarju tal-events ta' pajjiżna u fil-fatt nibnu fuqu sabiex nippromovu pajjiżna fit-tradizzjoni tal-istorja tagħna. U xemm aħjar mill-lob tan-nar sabiex nippromovu dan il-pajjiż li jattira turisti tul is-sena kollha, turisti li wkoll se jiġu Malta speċifikament għal festival tal-lob tan-nar li fil-waqt li jkunu qegħdin igawdu dan l-ispettaklu fil-Port il-Kbir u anke f'Għawdex igawdu wkoll dak kollu li joffri il-pajjiż tagħna. Kif spjega l-President tal-Għaqda Piroteknika Maltija Dr. Godfrey Farrugia l-ewwel darba, il-Festival tan-nar se jinkludi wkoll is-sem ta' banet minn diversi lokalitajiet. Is-sem tal-Għaqda Piroteknika Maltija huwa wieħed konsultattiv, huwa wieħed tekniku. Ir-relazzjoni tagħna mal-organizzaturi tal-Malta Fireworks International Festival huwa wieħed tajjeb u aħna nagħtu semna billi nagħtu l-opinjonijiet esperti tagħna.